Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Through the Eye of the Needle hija eżibizzjoni ta' arti ta' tessuti minn Stefan Spiteri. Glasshouse hija eżibizzjoni li taħodna fi vjaġġ bejn żewġ ambjenti paralleli, l-istudios tal-artisti u s-serer li fihom iseħħ iċ-ċiklu ta' ħolqien. Id-deżert u l-ambjent tal-kontinent Afrikan huma s-suġġetti ta' din il-wirja ta' ritratti mill-fotografu Svediż Johan Sigesen. Fiċ-ċinema ta' spazju kreattiv se jintwera All of Us Strangers, film ibbażat f'ħajjet Adam li waqt li hu maqbud fil-memorji koroħ ta' tfulitu isib l-imħabba f'ċar misterjuż.